L-akbar stħarriġ Ewropew li qatt sar dwar diskriminazzjoni fil-qasam tal-LGBTIQ jikkonferma lil Malta bħala wieħed fost l-aktar pajjiżi fejn fih persuni LGBTIQ iħossuhom komdi fil-pubbliku. Ċifri fl-istħarriġ li sar mill-Aġenzija Ewropea Drittijiet Fundamentali u li fih ipparteċipaw ma' 800 persuna Maltija li huma parti mill-komunità LGBTIQ juru li 83% tal-Maltin jħossuhom sodisfatti bil-ħidma tal-Gvern sabiex jiġġieled il-preġudizzji u d-diskriminazzjoni kontra persuni LGBTIQ. F'dan l-istħarriġ Malta wkoll klassifikat l-ewwel fil-persuni LGBTIQ li ma jevitawx postijiet pubbliċi sabiex ma jsofrux minn diskriminazzjoni. Fil-fatt li 50% tal-Maltin wieġbu li ma jevitaw l-ebda post pubbliku meta joħorġu fil-waqt li 25% ma jiddejqux iżommu id is-sieħeb jew is-sieħba tagħhom. Aktar minn 70% tal-Maltin li pparteċipaw qalu wkoll li fl-aħħar 5 snin innutaw tnaqqis fl-istmerrija lejn persuni LGBTIQ f'Malta. Din iċ-ċifra hija fost l-aqwa fl-Ewropa. Malta klassifikat ukoll it-tieni wara l-Portugal fl-inqas attakki fiżiċi lejn persuni minħabba l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Intant tal-5 sena konsekuttiva Malta żammet posta fil-quċċata tal-klassifika tal-indiċi il-Gajurib, riżultat li għal sena oħra jikkonferma l-ħidma bla preċedent ta' Gvern Laburista sabiex jipproteġi u jassigura id-drittijiet ta' persuni LGBTIQ. L-hekk imsejħa Rainbow Map ippubblikata mill-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Persuni Lesbjani, Gay, Bisessuali, Trans u Intersex l-ILGA hija msejsa fuq 6 kategoriji tematiċi: l-ugwaljanza u l-protezzjoni kontra kull forma ta' diskriminazzjoni, il-protezzjoni kontra l-mibeda u l-omofobija, id-dritt li tifforma familja, ir-rikonoxximent legali tal-ġeneru, l-inklużjoni soċjali u d-dritt tal-ażil. Fil-fatt fil-klassifikazzjoni ta' din is-sena minn fost 49 pajjiż Malta reġgħet klassifikat l-ewwel b'89%. Isegwu hemm il-Belġju u l-Lussemburgu b'73% u d-Danimarka u n-Norveġja b'67%. Intant l-Armenja, t-Turkija u l-Azerbajġan klassifikaw l-agħar f'dawn l-indiċi. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqab sodisfazzjon dan ir-riżultat eċċellenti għal pajjiżna u saħaq li dan il-Gvern se jkompli b'din il-ħidma favur il-protezzjoni tad drittijiet u l-libertajiet ċivili. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rozjen Kutajjar saħqet fuq il-ħidma li għandha ssir biex ma jiġi diskriminat ħadd. Din hija frott il-politika ċara tal-Partit Laburista fil-Gvern li bdiet lura fl-2013 u li l-predeċessuri tiegħi ħadmu qatih sabiex jimplementaw. Jiena kommessa li min-naħa tiegħi inkompli b'din il-ħidma sabiex ikollna soċjetà aktar ugwali li ma tiddiskrimina kontra ħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.